Din kienet l-atmosfera li l-ġimgħa eluf ta' Maltin u anke barranin fosthom Taljani li attendew għall-ewwel edizzjoni ta' The Mediterranean Stars Festival esperjenzaw fuq il-Fosos. Il-kunċert ta' Radio Italja ra bosta artisti lokali u internazzjonali joffru spettaklu minn l-isbaħ ta' mużika. Fost l-artisti popolari Taljani dawk preżenti semgħu lill-artisti bħal Francesco Gabbani, Mahmoud u Alessandra Moroso li flimkien mal-Mediterranean Orchestra immexxija Mr. Must Bruno Santori kantaw uħud mill-aktar kanzunetti popolari tagħhom. Fil-kunċert kantaw ukoll iż-żewġ artisti Taljani famużi Gigi D'Alessio u J-Ax li flimkien kienu ġurija fil-konkors ta' mużika The Voice of Italy. L-eluf ta' Maltin, Taljani u turisti preżenti ukoll assistew għal spettaklu ta' mużika minn artisti rinomati bħal Sheb Khaled u oħrajn Maltin fosthom Ira Losco, Michela, Owen Llewellyn, Nicole Frendo u l-gruppi The Travelers u Red Electric. Bla dubju dan il-kunċert kien mhux biss reklam tajjeb għat-talent lokali, iżda wkoll reklam kbir għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.